Diġa għal Brian Tonna ta' mini dik it-tielet kumpanija li jagħtihu u uża u xtra milli qal Brian Tonna stess biex ikun jista' mbagħad jagħmel użu minna fis-servizzi li jagħti lill-klijenti tiegħu. Dan għax qal Brian Tonna diġa on record biswet fuq l-abjad. Mela allura meta tagħmlu d-domandi li rid jiftaħ kumpanija għal Dr. Egrant, jiena qed nerġa' ngħidlek. Brian Tonna qal ta' mini dik il-kumpanija li hija tiegħu. U jekk hemm xi domandi li tittamel il-Brian Tonna, għamel domandi il-Brian Tonna. Bħala reaction jiġifieri. L-Egrant hija storja fabrikata, gidba, fabrikata. Tista' tgħid li ta' min Egrant? Egrant hija ta' Brian Tonna. Temnu inti? Iva ta' Brian Tonna. Daqshekk naħseb magħluqa l-istorja.